Insellmilkom, illum l-4 ta' Diċembru nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Patri David Cortis, Agostinjan li ġie ordnat saċerdot 6 snin ilu. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu dwar il-profetessa Anna li kienet tkun fit-Tempju tal-Mulej titlob u xxandar il-weda tal-Mulej li se jibgħat Salvatur. Mulej, għamel li nimxu fuq l-eżempju ta' Anna li t-tama tagħna fik ma tispiċċa qatt. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Keżi sħuti jinġbarna għal dan moment biex nirringrazzjaw u nfaħru u naduraw l-Alla. Kew nidħlu fil-preżenza tal-Mulej, narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dal-misteri qaddisa. Inti triq li twassalna għand il-Missier, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik, Mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Infaħru nirringrazzjaw il-Alla. Glorja l-Alla fil-oli tas-smewwiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Eben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħen għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek Mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Nitolbuk o Alla li tista' kollox biex it-twelid ġdid ta' ibnek bħala bniedem jeħlisna mid-dnub. Li ilu jżommna mjassra taħt il-madmat tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom missirijiet għax intkom għaraftu il dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qellibtu l-ħażin. Ktibt lilkom tfal għax intom għaraftu lill-Missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom għaraftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tagħmmar fikom u intom qellibtu l-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja,
l-imħabba tal-missier ma tammarx fih. Kull ma fiha d-dinja, jiġifieri l-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajn u l-gburija tal-ħajja, dan mhuwiex ġej minn missier imma tad-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responserjali ngħidu flimkien, ħajjifirħu is-smewwiet u titenna l-art. Ħajjifirħu is-smewwiet u titenna l-art. Għatu lill-mulej, familji tal-poplu. Għatu lill-mulej sebħ u qawwa. Għatu lill-mulej is-sebħ ta' ismu. Ngħidu flimkien, ħajjifirħu is-smewwiet u titenna l-art. Ġibulu l-offerti u witlu fil-btieħi tat-tempju tiegħu. Inxteħtu quddiem il-mulej bit-tiżjin qaddis. Tredu quddiemu nies kollha tal-art. Ngħidu flimkien, ħajjifirħu is-smewwiet u titenna l-art. Ejdu fost il-ġnus, il-mulej saltan. Ħajżomm sħiħa id-dinja biex qatt ma titħarrek. U li jġudika il-popli bis-sewwa. Ngħidu flimkien, ħajjifirħu smewwiet u titenna l-art. Jum qaddis feċċalina, ejjew ġnus, qimu lill-mulej, illum daw kbir niżer fuq l-art. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Marija u Giuseppi ħadu lil Ġesu f'Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kien hemm waħda profetessa Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fiż-żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa u mbagħad romlot. Sa ma kellha 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nhar taqdi lill-Alla fis-sawm u t-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija ma' dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom ta' Nażaret. U t-tifel baqa' jikber u jissaħħaħ mimli bl-erf. U l-grazzja ta' Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Kanna din is-silta tal-Evanġelju skont San Luqa hija parti minn silta itwal hekk fejn naraw il-Marija u l-Giuseppi jirrappreżentaw lil Ġesu fit-tempju u mbagħad meta iltaqgħu ma' Xmun u f'din is-silta ma' Anna. Hekk il-profetessa Anna. Kif qalilna l-Evanġelista San Luqa ma kienet titwarrab qatt mit-tempju. Tajjeb nirriflettu fuq din ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, kważi huwa sigriet xkejken li qatt m'għandna naljenaw ruħna mill-mulej. Hekk li huwa l-għajn tat-tama tagħna. Il-mulej huwa l-għajn tat-tama tagħna.
Infittxuh ta' kuljum, nadurawh fil-laqgħa tagħna mal-persuni l-oħra, f'dak kollu li jkun qed jiġri madwarna, hemmhekk ukoll niltaqgħu mal-mulej. Hekk għaliex jista' jiġina wkoll li jekk tħares madwarek, jekk nħarsu madwarna faċli li nistgħu naqtaw qalbna, li nitilfu t-tama quddiem sitwazzjonijiet xi kultant ftit diffiċli, quddiem ukoll forsi l-pandemija, quddiem sitwazzjonijiet oħra li niltaqgħu magħhom ta' kuljum. Imma għandna dan l-eżempju ta' din il-profetessa Anna li ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, hekk li ma aljenatx ruħha mill-mulej. Għandna ħafna xi aljenana u tajjeb li niftakru kif tistedinna din is-silta biex kien komplu inħallu spazju għal-mulej u spazju tal-mulej ta' kuljum li huwa lajn tat-tama tagħna. Ukoll dil-profetessa Anna hija persuna anzjana bħalma kien ukoll Xmun, hekk li ma tilfux it-tama, imma baqgħu maqgħudin mal-mulej. Hekk kemm niftakru f'persuni hekk anzjani li ma tilfux it-tama, hekk ifakruna f'tant iva rġiel u nisa irtirati li jaqattaw ħin fit-talb jew fis-servizz komunitarju. Hekk allura din il-profetessa Anna hekk tista' tagħtina wkoll ftit talimiet ukoll riflessjonijiet hekk li inkomplu nitolbu. Hekk inkomplu wkoll nittamaw fil-wedit tal-mulej. Hekk li anke jekk drabi jkunu jieħdu iktar żmien milli forsi aħna nistennew. Għaliex il-ħin tal-mulej mhux il-ħin tagħna. Hekk allura jkollna f'din il-fidi. Ukoll bħal profetessa Anna li meta nisimgħu aħbar sabiħa kif semet ukoll hekk x'għamlet u titrott ħajr lill-Alla u titkellem fuq it-tarbija. Ifir ma żammitx dik l-aħbar sabiħa għalija imma qasmitha mal-oħrajn. Għalhekk tajjeb inkomplu nitolbu, nittamaw, jekk inħallu spazju għall-mulej li huwa lajn tat-tama tagħna fil-ħajja. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Irresqu t-talbiet tagħna lill-mulej, nitolbuk mulej għal dak kollha li huma morda li jinsabu fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, għal dak kollha li qed iduru bihom. Kompli mulej jimlihom bil-qawwa u s-saħħa u tihom ħafna tama fil-ħajja tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dak kollha li jinsabu waħedhom għaddejjin minn żmien ftit diffiċli biex ma jaqtawx qalbhom u jkomplu jittamaw fik. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fil-qalb ta' kull persuna, għal paċi fil-familji u għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk ukoll mulej
għal dawk il-pajjiżi fejn hemm sitwazzjonijiet diffiċli anka fit-terremot li ġara tal-aħħar sigħat fil-Kroazja u f'pajjiżi oħra fejn hemm il-ġlied. Kompli permezz tal-persuni tkun preżenti fil-ħajja tal-persuni l-oħra biex bħalma Anna ma qatatx qalba, profetessa Anna ma qatatx qalba, hekk ukoll nkomplu nittamaw fik Mulej aħna li aħna maqudin miegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ejjew fi skit ta' qalbna nagħmlu t-talba personali tagħna lil Mulej. Nitolbuk Mulej tilqa' dan it-talb flimkien ma' ħafna talb ieħor li hemm fil-qalb tagħna u nofruhomlok mal-ħobbs u l-inbit li ser nofru issa biex isiru għalik offerta safja bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Il-qal Mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifkir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħnina tiegħek Mulej ilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżukar lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejrnata biex mirraj ħibati, ħaj il-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi
li jingħata għalikom. Ekk ukoll war li klaħa l-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu x-xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sina Ġesu Kristu, nofru lek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddu lek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien bħala familja waħda nitolbu dik it-talba li għallimna Sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħat għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmienna, il-paċi fil-familji tagħna, il-paċi fid-dinja. Biex ikunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija statna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek u tajt lilna llum, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jassimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħen għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Uti danu l-ħaruf Talla, dalli l-nfittxu ta' kuljum u fittixna ta' kuljum.
tal-li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. O Alla, inti tqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagramenti tiegħek. Kabbar fi qlubna il-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-don minn għandek bih stess nitħejjew tajjeb għalih bi Kristus Sidna. Amen. Imbirku lil mulej, Irroddu ħajr lil Alla.
Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesenna u jqaf magħna. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu, Kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, uri li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment l-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Kif nofru dan ir-rużarju għall-familji Maltin u Għawċin u għal-aktar vokazzjonijiet qaddisa. L-ewwel misteru minn tal-ferħ, meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sidna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. U bżna ta' kuljum matina llum, affrilna dbitna bħama naħfru minnu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missier Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. It-tieni misteru minn tal-ferħ. Meta Sidna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema iqda fl-art. U bżna ta' kuljum matina llum, affrinna dubitna bħama naħfru minnu ħati għalina. La daħanix fit-tiġrib, iżda ħnisna mid-denja amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija l-mulejmijak, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tloparina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija
il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tielet misteru tal-ferħ. Meta sitna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Obża ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħanix fi tiġib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru minn tal-ferħ. Meta sitna Marija ippreżentat lil-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. U bża ta' kuljum matina llum, affirna dubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħanix fi tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames misteru minn tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil Ġesu il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum agħtina llum, affirna dbietna bħalma nafru mnuħat jalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħnisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
kien fil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nitolbu flimkien issa l-Veriġina, slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku u norfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament il-Ġessu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. L-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Affrinna dubitna bħalma naffru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla tlob għalina metimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja l-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għall-erwieħ tal-Burkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħ fis-slem, Amen. mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu qattab tagħna, Missier Eternalla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbit, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om l-iżjed safja, itlob għalina, Om l-iżjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġib, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddesin kollha, itlob għalina, sultana mnisna minar l-ewwel peba, itlob għalina, sultana imtella is-sema, itlob għalina, sultana tar-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, Affrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għat li inna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża
Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla. Fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Arus kassismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali iwassluna fit-tmiem dan il-mument ta' talb għallum. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmita fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji jsibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tappella biex nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nevitaw li noħorġu jekk mhux għal bżonn. Min jixtieq jersaq għas-sagrament tal-qrar għandu jinforma lis-saċerdot minn qabel sabiex jiġi evitat li n-nies tinġabar f'post wieħed. Grazzi u nsellmilkom.